Id-deputat u kandidat nazzjonalista Tony Bezzina ma weġibx u weħel meta mistoqsi dwar it-tram li qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista. Dan meta mistoqsi dwar jekk dan it-tram hux tal-kumpanija Ċiniża CRRC li kien skarta il-Gvern Awstraljan. Il-Gvern Awstraljan kien skarta dan it-tram wara li minn studju instab li jiswa ħafna iktar minn dak li qalulhom iċ-Ċiniżi. Dan fil-waqt li t-tram jagħmel ħsara kbira lit-toroq. Iżda quddiem dawn il-mistoqsijiet, Tony Bezzina li huwa l-kelliem għat-trasport tal-Partit Nazzjonalista ma lissinx kelma waħda u baqa' ma jridx jagħti d-dettalji. Dan it-tram huwa dak skartat mill-Gvern Awstraljan, Perit. Għaliex għandek problema tgħidilna? Dan huwa l-istess tram skartat mill-Gvern Awstraljan għaliex joħloq ħsara lit-toroq. L-istess tram skartat mill-Gvern Awstraljan għaliex jiswa iktar mill-qalulhom. Ejdinna! Għaliex problema f'kampanja elettorali tkunu ċari man-nies? Huwa l-istess wieħed tal-kumpanija Ċiniża CRRC? Ejdinna, min għamlu l-istudju, Perit? Ejdinna jekkux l-istess wieħed? One News taqsa dawn il-mistoqsijiet waqt konferenza tal-aħbarijiet li fija l-Perit Tony Bezzina kellu jagħti d-dettalji dwar din il-wiegħda iżda malli għamilna l-mistoqsija dwar minant liema kumpanija ser jinġib dan it-tram, Bezzina żamm kollox mistur. Dan għalkemm il-ħarsa fuq wiċċu waqt li qed inlisnu il-mistoqsija hija tweġiba minnha nnifisha. Xtaqtek tikkonferma jekk dan it-trackless tram mhux l-istess wieħed tal-kumpanija CRRC Autonomous Rail Rapid Transit, kumpanija Ċiniża li dan it-trackless tram kien skartah Gvern Awstraljan għaliex studju li kien għamel sab li tiswa iktar mill qalulhom u tagħmel ħsara kbira lit-toroq. Fl-istess jum li Bernard Gregg ħabbar din il-wiegħda ukoll spiċċa jvarja u jħawwad fil-costing tiegħu dwar din il-wiegħda. Tara li l-ispiża ta' trackless tram hija biss ta' 2.8 biljuni. Għaliex aħna qed nikkalkulaw li din ħad tkun tiswa ftit iktar minn 2 biljun euro. Il-mistoqsija dwar il-kumpanija Ċiniża li t-tram tagħha huwa użat biss f'post wieħed fiċ-Ċina u kien skartat mill-Gvern Awstraljan ħawdet sew lil Tony Bezzina. Dan tant li spiċċa jlissen li l-proġett ser jiswa 2.8%. It-trackless tram huwa dak Ċiniż. Għandna l-costings illi kif qal il-kapitler ġej jiswa li ġie skartat mill-Gvern Awstraljan. 2.8%. Fl-istess konferenza l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Frederick Akulina spiċċa konferma li dwar din il-wiegħda tat-tram bla binarji għamel l-istudji Tony Bezzina nnifsu. L-istudju li għamel il-Perit Tony Bezzina u hekk huwa il-pass li jmiss